Din l-elezzjoni se tkun tiġrija tan-nazzjonalisti u l-laburisti onesti flimkien kontra il-klikka ħalliela u korrotta ġo Kastilja. Hekk saħaq il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista għal ħidma tal-Partit Beppe Fenekadami meta kien qed jindirizza lil partitarji nazzjonalisti waqt rally għal partitarji fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Din mhijiex tiġrija bejn nazzjonalisti u l-laboristi. Din it-tiġrija hija tan-nazzjonalisti u l-laboristi onesti flimkien kontra l-klikka ħalliela korrotta ġewwa Kastilja. Beppe Fenekadami foka d-diskors tiegħu fuq il-wedi li jagħmel Muscat fl-ewwel jum tal-kampanja elettorali. Wedi li jkomplu jikkonfermaw kemm Muscat daħak bil-poplu. Fil-wediet li jagħmel dolodu ma wieħedx il-meritokrazija għax dik weda 4 snin ilu u dik il-weda ma żammix. Dolodu Joseph Muscat beda jwiet, pero ma mhijiex it-trasparenza għax dik il-weda ġa għamilha u ma żammix. Ma marx iwiet illi se jġielet il-korruzzjoni għax illum jaf illi hu jmexxi l-iktar gvern korrott fl-istorja ta' pajjiżna. Beppe Fenekadami qal il-pensjonanti u l-ħaddiema se jkunu qed iwieġbu lil Muscat. Lil-ħaddiema, għallhom lil-ħaddiema ħanħallsilkom it-taxxa. Ħanraħsilkom it-taxxa. U l-ħaddiema iduru fuqu u jgħidulu intilek tisraqna 4 snin tbeħħilna il-petrol u d-diesel oli biex taqdi il-sħabek tal-Azerbajġan. Lil-ħaddiema, għallhom lil-ħaddiema ħanħallsilkom it-taxxa. Ħanraħsilkom it-taxxa. U l-ħaddiema iduru fuqu u jgħidulu intilek tisraqna 4 snin tbeħħilna il-petrol u d-diesel oli biex taqdi il-sħabek tal-Azerbajġan. Il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista rrefera wkoll għal weda ta' Joseph Muscat li jirranġa t-toroq u fakkar li l-uniku proġett li kellu jispiċċa Muscat, dak ta' Regional Road, baqa ma spiċċaħx. Aħna fdajnilek proġett illi jiswa l-miljuni ta' Regional Road u ma kellekx il-ħila tlestih. L-unika proġett illi bdejt spiċċajt int qabel spiċċajtu. U dim dawn il-wedi saħaq Beppe Fenekadami, konvint li fl-elezzjoni li ġejja il-poplu se jagħżel lil Malta. Fit-3 ta' Ġunju se tirbaħ Malta. U meta tirbaħ Malta nirbħu aħna, meta tirbaħ Malta tirbħu l-familji Maltin, meta tirbaħ Malta jirbħu dawk li huma onesti, ġenwini u li jridu li dan il-pajjiż pajjiż normali mill-ġdid.